Vincent Moran, it-tabib tal-familja, it-tabib rispettat u maħbub minn bosta. Kienu ħafna dawk li wrew is-soba hekk kif ħarġet l-aħbar li dak li għal snin twal tom servizz b'dedikazzjoni kbira m'għadux magħna. Apart il-professjoni ta' tabib, Moran ta' servizz twil fix-xena politika. Moran ġie elett tal-ewwel darba fil-Parlament fl-1962 u baqa' jiġi elett tal-elezzjoni waħda wara l-oħra, sakemm fl-1981 ħal ġurament ta' Ministru tas-Saħħa. Moran wettaq riformi li komplew isaħħu dak li l-gvern ta' Pawlu Boffa u Dom Mintoff bdew fis-settur tas-saħħa. Il-professjoni ta' tabib u l-rwol tiegħu fil-politika kienu mezzi kif Moran kien jara li jagħmel il-ġid fost is-soċjetà. Il-għaliex bit-tnejn tista' tagħmel il-ġid u bid-dej tista' turi lill-individwu tifhem illi inti qed tistmaħ u tixtieq illi tagħti xi ħaġa iktar milli qed tagħti ta' dak li kien qiegħed ikun. Għal Vincent Moran, il-bniedem li ħadem ma' tliet mexxejja tal-Partit Laburista, jiġifieri Domingos Mintoff, Karmenu Mifsud Bonnici u Alfred Sant, in-nies b'mod partikolari ta' raħal ġdid kienu l-mimmi ta' jnejh. Bla dubju, dawn in-nies issa jroddu ħajr lit-tabib, il-politiku u l-ġentlom Vincent Moran. Jiena nieħu gost ħafna li nara ħafna nies għax ħafna minn dan nies nafhom personalment u l-iktar nafhom bħala tabib. U meta tkun taf pazjent bħala tabib, tafu b'ċerta mħabba għaliex il-pazjent tih ċerta mħabba. Jien dejjem inkun emozjonat meta nara daqshekk għaliex għax ngħid daw in-nies mhux li biss jħobbu lill-partit.